Natat l-aħħar tislima lil Dunanġ Sejkel, il-fondatur tal-Fondazzjoni Nazzaret, Monsignor Joseph Galea Kurmi waqt iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika l-ħajja ta' Dunanġ fil-Knisja Ġipretari ta' Santa Katarina Żejtun jiddiskriva lil Dunanġ bħala persuna li dejjem ħadmet favur soċjetà ġusta fil-waqt li assigura li jgħix ħajtu b'servizz għall-oħrajn. Galea Kurmi fakkar il-memorja ta' Dunanġ fejn qal li huwa dejjem għaraf li kull ħajja importanti f'sens jew ieħor, mill-ewwel mument fil-ġuf sal-aħħar tal-ħajja. Preżenti għall-funeral kien hemm fost l-oħrajn il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fost persuni distinti oħra. Sinifikant il-mument li attendew għadd ta' residenti li Dunanġ kien ferm iħobb. Fil-fatt dawn ir-residenti poġġew għadd ta' fjuri b'rappreżentanza r-residenti kollha li Dunanġ tom residenza. Qabel il-funeral, Dunanġ kien espost għal pubbliku fl-oratorju tas Santissimo Sagrament biex imbagħad wara l-funeral sar korteju funebri bis-sem taż-żewġ banet ta' żejtun, il-band ta' żejtun u l-banda Belant. Għandifen fil-qabar tal-Fondazzjoni Nazzaret. Dunanġ Sejkel miet fl-età ta' 91 sena fejn tul ħajtu ħadem sew fis-soċjetà Maltija fejn fost l-oħrajn ħassieb it-twaqqif ta' Caritas Malta u wettaq ħidma fid-dar tal-kleru. Dunanġ twilet fl-1933 fiż-Żejtun fejn mill-istudji tiegħu irnexxielu jikseb baċċellerat fit-teoloġija. Huwa kien beda l-ħajja klerikali tiegħu fl-età ta' 23 sena fl-1956. Meta daħal għal saċerdot permess speċjali mir Ruma. Wa kien jistqali minn dejjem ħassi sejħa li joħsib persuni b'diżabilità li għalih huma jeżiż ħafna. U fil-fatt għamel tant li wasal biex biddel ir-residenza privata tiegħu sabiex isservi ta' residenza l persuni b'diżabilità. Biex lejn l-aħħar ta' ħajtu kellu ċans igawdi l-ħolma tiegħu li jara dar San Franġisk tinfetaħ fejn kull persuna tħossha milquwa u rispettata futur sigur.